L-ispeċjalità tal-20 tal-Maltin hi li d-dinja għażla ta' kunċert mill-Maltin għal-Maltin. L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta stiednet lil pubbliku biex jivvota l-kanzunetti Maltin favoriti tagħhom mill-1975 sal-2005. L-20 kanzunetta l-aktar popolari mbagħad se jiġu interpretati live minn kantanti lokali ewlenin akkumpanjati minn orkestra live kunċert tassew spettakolari bit-titlu l-20 tal-Maltin. Biex jispjegalna aħjar illum ġejna niltaqgħu maċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason McAuliffe. Ma ġiex kombinazzjoni li sem l-20 tal-Maltin is-sena l-oħra bħala Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta meta ħloqna u pproduċejna dan il-kunċett. Il-kunċett l-ewwel kunċett tiegħu kien illi nistaqsu permezz ta' sit soċjali li ftaħna apposta lil Maltin biex jgħidulna l-aktar 20 kanzunetta favorita tagħhom bejn l-1975 u l-2005. U l-votazzjoni kienet bejn Ottubru u Novembru, votaw mijiet kbar ta' Maltin u naturalment illum kulħadd jaf l-eżitu u l-konklużjoni ta' dawk il-votazzjoni. Nafu l-kantanti minn se jkunu uħud minnhom stabiliti ħafna li għandhom il-kanzunetti naturalment magħżulin tagħhom bħala l-kanzunetta oriġinali, imbagħad hemm oħrajn li sfortunatament ħallewna li d-direttur artistiku tal-kunċert l-20 tal-Maltin, Paula Bela, flimkien mal-orkestra se jkun jagħmel arranġament speċjali għalihom biex interpretaw dawn l-20 kanzunetta. Naturalment l-20 tal-Maltin jirrikjedi ħafna iktar minn 20 kanzunetta. Il-preżentazzjoni se tkun waħda partikolari ħafna, l-udjenza flimkien mal-preżentaturi, flimkien mal-kantanti se jkunu ħaġa waħda. Ġifieri l-istate se jkollu taraġġ apposta biex naturalment il-parteċipanti jkunu jistgħu jitħaltu mal-udjenza. Is-setup tal-kunċert huwa wkoll partikolari. L-ewwel nett għall-ewwel darba se jkollna kunċert enormi fejn qed nistennew madwar 2500 ruħ għal 3000 ruħ għaliex il-biljetti litteralment kważi nħatfu kollha u dan ukoll jimlina b'sodisfazzjon kbir. Il-kunċett tal-kunċert huwa fi pjazza li se tinbidel ukoll fi speċi ta' ġnien. Allura inti minkejja li Pjazza San Ġorġ kulħadd jaf kif inhi, id-dħul tiegħu se jkun qisu minn setup ta' ġnien fejn imbagħad inti jkollok esperjenza interattiva, ambjentali, kulturali u fuq kollox naturalment mużikali. Dan kollu flimkien jagħmel avveniment speċjali ħafna li m'għandux jintilef.